Hemm ebda garanzija illi se jiġu ritornati lura kollha lill-Kaxxa ta' Malta dawk li huma stmati li jlaħqu ma' 6 miljun euro flus illi nħatfu minn but il-poplu Malti wawċi fl-iskandlu tal-benefiċċji soċjali li fih hemm akkużati bl-involviment tagħhom nies mal-Labor. Dan hekk kif meta kienet iwieġeb għad-domandi tal-ġurnalisti, il-Prim Ministru Roberta Bela spjega ma' Net News kemm dawk li benefikaw minn dawn il-benefiċċji b'mod allegatament fraudolenti u inġust huma vulnerabbli huma stess u tax jifhem illi m'għandhomx biex iħallsuhom lura minnu fih. Ma' min irċieva benefiċċju illi fil-waqt li jista' jkun għandu mart ieħor u mart ta' ċertu serjetà, imma tek strettament ma kienx jikkwalifika għal dak il-benefiċċju. Hemmhekk id-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali daħal fi ftehimiet għar-ripagament lura tal-benefiċċji soċjali, jiġifieri hemm proċess li huwa għaddej biex dak li tħallas indebitament jiġi rkuprat lura, tifhem li dawn huma persuni kif qedlek ħafna minnhom huma vulnerabbli ma tistax titlobhomlhom lura f'daqqa, qas jekk trid qas għandhom biex iħallsuhom kollha f'daqqa. Għan irkuprawhom lura però jew le. Dak illi għad jiena, dak illi għad li id-Dipartiment kif għamel din wara kollox ta' mhux niġġustifika xejn, però ma kienx l-ewwel każ li kellna tad-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali. Diskorsi li ċertament jitfadaw fuq is-sitwazzjoni li diversi familji Maltin wawċin qed jgħixu fejn minħabba il-vulnerabilità deskritta tali minn qabel nifsu spiċċaw gwidati biex jifrodaw lill-pajjiż. U fil-waqt li l-aħħar ċifri Ewropej urew illi l-ħlas medju fis-sija ta' ħaddiem Malti u inqas mid-doppju tal-medja Ewropea €31 fis-sija fl-Ewropa u €14 f'pajjiżna. Pagi deskritti minn bosta bħala inadegwati biex jilqgħu l-ispejjeż ta' kuljum, il-President ta' Malta, Miriam Spiteri de Bono, fl-indirizz ta' 4 ijiem ilu tkellmet dwar ir-rejba għal flus li għandna f'pajjiżna iżda surrealment qabela anke din prova jfarfar fuq il-passat. President fid-diskors tagħha tal-4 ta' April semmiet il-Google għal flus li kienet l-espressjoni illi użat di mhux xi ħaġa li bdiet illum xi ħaġa illi natural tal-bniedem jaf jiġu lej l-aspett materjali tal-ħajja. Fl-isfond ta' dan kollu, Net News taqsal il-Prim Ministru jekk id-Deputat Rozjan Kutajar għamlet apoloġija fl-istrutturi tal-Labor. Babela jaħrab milli wieġeb u jirreferina għal dak li qal ftit tal-jiem ilu. Il-Grupp Parlamentari Laburista diskuti għal kwistjoni ta' Rozjan Kutajar, għamlet apoloġija Rozjan Kutajar. U ġibtek numru ta' drabi dwar dan is-suġġett naturalment. Ġifieri għadha m'għamlitx apoloġija. Nirreferi ka' risposta. M'għamlitx apoloġija ġifieri. Rozjan Kutajar għandha dik il-maturità meħtieġa illi tifhem li apoloġija se tkun qed issaħħaħ lilha wkoll. So she hasn't apologized yet. Naturalment il-proċess diġà spjegajt illi l-proċess isir beda quddiem il-grupp parlamentari kien hemm l-ewwel parti tad-diskussjoni, il-proċess issem struttura tal-partit. Net News reġa' staqsa jekk f'dawn il-ġimagħtejn Kutajar waslitx l-iskużi u l-apoloġija tagħha biex tidħol lura mal-Labor, Babela jibqa' jaħrab milli wieġeb. Waslet l-apoloġija Prim Ministru Rozjan Kutajar jew le? Diġà weġibtek, mhux ġibtek minut ilu. Ftit tal-jiem ilu qedtilna illi qatt trid tagħti r-risposta. Ġifieri għadha ma waslitix ir-risposta. Ciao Francesco, grazzi. Għallaqstant, mhux tal-li 6 miljun euro jidru il-bot mill-poplu jħodhom lura, iżda għal hekk lanqas se neħdu lura l-flus li tħallset bihom Rozjan Kutajar f'dak li l-NAO iddeskriva bħala impjieg fantasma per konsulenza mal-ITS.